Nitolbukom tkomplu tajnuna sabiex Andrea jingħata s-sosten kollu meħtieġ kif itaħabbat wiċċu ma' sfida li ġiet fuq rabatu bħal sajjetta fil-Bnazzi. Hekk sostnew il-qraba ta' Andrea Calleja żagħżugħ ta' 31 sena li lura f'Ottubru illi għadda indarab serjament waqt l-attività The Grid, attività sportiva li kienet qed issir fiż-żona ta' Għajn Tuffiħa. Andrea weġġa serjament is-sinsla ta' daru waqt l-attività inċidenti li wassal sabiex dan iż-żagħżugħ spiċċa parzjalment ipparalizzat għalkemm jinsab determinat li jerġa' jikseb l-indipendenza. Preżentament Andrea jgħid jingħata kura fi sptar f'Ruma fejn wettaq progress fuq il-parti ta' fuq ta' ġismu movimenti f'dirajh it-tnejn. Madankollu, sfortunatament, għadu mhux qed jagħmel movimenti f'riġlejh it-tnejn. Minkejja din l-isfida u kull ċirkostanza li ġib magħha Andrea mhux qed jaqta' qalbu b'determinazzjoni u kuraġġ li ma bħalu. Net News tkellem ma' Antonio Missier Andrea Calleja li spjegalna li jibnu qiegħed jagħmel progress. Ormai jirnexxielu jċaqlaq sew ideħ, il-bust kollu jċaqalqu tengod hemmhekk ukoll tawh sit electronic seat li jista' jħaddem u ġifieri jista' jtih ħafna libertà għax qabel kien ġo kambra miskin, issa almenu jista' joħroġ barra, għandu ġnien, speċjalment meta jkun waħdu. Għax aħna ħin kollu tilha jieħdeh, imma meta jkun waħdu miskin almenu għandu daqsxejn żvok ukoll mhux jibqa' f'dik il-kamra. Madankollu spjega wkoll li triq għadha waħda twila. Qed jaħdmulu ħafna fuq is-swaqba bħalissa biex forsi jibda jgrebbja aħjar. Però sissa semmeħ wasalna, għadna lura ħafna. Id-determinazzjoni ta' Andrea qed wasslu sabiex jipprova proċedura innovattiva, proċedura li preżentament mhux qed issir fl-Ewropa iżda qed issir fost oħrajn fit-Tajlandja. Proċedura li tista' twassal sabiex ikollu lura l-movimenti mill-qatt l-isfel. Għandhom proċedura li letteralment they implant 2 microchips ħajjagħmlu waħda fuq u waħda isfel, waħda ta' fuq biex jittieħ iktar funzjonijiet mill-qatt il-fuq. U tisfel biex jittieħ il-funzjonijiet, tipprova tittieħ il-funzjonijiet ta' saqaħ. X'jagħmel dal-microchip? Dal-microchip jissostitwixxi ix-xogħol li suppost qed tagħmel l-ispina. Fuq il-paġna ta' Facebook Andrea Calleja Fundraising, paġna li nfetħet bħala sostenn u għajnuna għal kawża ta' Andrea, ġi spjegat li din il-proċedura tiswa mal-150,000 euro u għalhekk Andrea għandu bżonn aktar għajnuna. 7 ġimgħat ta' riabilitazzjoni intensiva sabiex Andrea Calleja bil-kuraġġ tiegħu u l-qalb kbira tal-poplu ikun jista' jagħmel l-avvanzi illi determinat illi jikseb. Nirringrazzja għal kull minn għena s'issa ġifieri, m'għandix kliem biex nirringrazzjahom dan nies. Hemm ħafna nies li għenuna. Il-min jista' jgħinna ngħidlu ħerġgħu ġibu l-tifel jimxi. Għajnuni biex nġib jerġa' t-tifel ikollu ħajja. Dak biss. Reġgħi kolli prova li til-biċċa xogħol ħażin kemm kienet ħażina li prova ġibha pożittiva.